Il-ħamis filgħodu quddiem l-imħallef Edwina Grima suppost tkompli il-kumpilazzjoni tax-xhieda tal-esperti li tqabdu fl-inkjesta tal-isptarijiet f'waħda mill-kawżi li rriżultaw wara r-rapport tagħhom. Però għal darb'oħra l-argument waqa' fuq kif l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet l-Irlandiż Jeremy Harbinson ma jridx u lanqas jista' jixhed f'dan il-każ. Kif żvela One News ftit tal-jimielu Harbinson qiegħed iwettaq diversi reati. Dan fosthom għaliex l-Irlandiż qal li hu m'għandu l-ebda obbligu jwieġeb fil-kawżi ġudizzjarji għax f'Lulju tal-2024 kien irtira u ċeda l-warrant, meta fil-verità u kien diġà għamel dan 3 xhur wara nhar 28 ta' Ottubru li għadda quddiem l-imħallef Edwina Grima fejn ukoll beda jwieġeb il-mistoqsijiet. Fil-bidu tas-seduta l-imħallef qalet li l-affidavit ta' Jeremy Harbinson fl-oriġinal tiegħu jinsab f'idejn il-qorti jekk kif intbagħat bil-posta u għalhekk ordnat li dan jiddaħħal fl-atti tal-kumpilazzjoni. Sa dan it-tant il-qorti infurmat lid-difiża li għalkemm stiednet lil Harbinson biex jixhed permezz ta' kollegament b'mezzi elettroniċi u virtwali din l-istedina ġiet irrifjutata. Il-qorti notifikat ukoll li xxut uffiċjalment bil-posta iżda sal-lum ma rċevit xejn lura. Hawn l-avukat Franco De Bono fisem 2 mill-akkużati tenna kif dan is-suppost espert qed jagħmel ħiltu kollha biex ma jixhed imkien u għalhekk il-qorti għandha tieħu passi billi tinforma lill-Kummissarju tal-Pulizija u jibda l-investigazzjonijiet. Intqal li l-atteġġjament li qed jieħu Harbinson hu dispreġjattiv. L-Avukat Ġenerali qal li f'dan il-punt għad hemm xi ħaġa li xorta tista' ssir biex Harbinson jixhed u jwieġeb id-domandi ta' kulħadd. Punt ieħor imqajjem mid-difiża kien li rapport tal-inkjesta mhux maħluf fl-intir tiegħu. Dan għax espert Irlandiż ieħor Sam Sitlington waqt ix-xhieda tiegħu semma li hemm Excel spreadsheets, però dawn qatt ma waslu għand il-maġistrat inkwirenti. U għal dawn ir-raġunijiet li d-difiża talbet lil qorti għal fini ta' dawn il-proċeduri biex ma tieħux kunjizzjoni tar-rapport ta' Harbinson. Ġala darba qed tiġi prekluża li teżerċita kontroll fuqu billi tagħmel kontro eżami kif mitlub minnha. L-imħallef Edwina Grima se tkun qed tagħti d-deċiżjoni tagħha fis-seduta li jmiss f'nofs Marzu.